ir wolu l-futur tal-istazzjonijiet tal-partiti politiċi kienet it tema ta' diskussjoni organizzata mill fakultà l komunikazzjoni u l-arfin tal università ta' Malta flinkimma l-organizzazzjoni tal-studenti Third Eye. Il-diskussjoni saret fl isfond tal-kawza kostituzzjonali l nfetħet mill port l Malta li jekter nesġi il-qafas legali li permetti partiti politiċi li kollon stazzjonijiet tiġi dikjarata li tmur kontra l-kostituzzjoni. Il-webinar kien immexxi mill-Professur George Malija li foka fuq diversi suġġetti fostom id-dritt fondamentali tal-libertà tal-espressjoni, il wol tal-istazzjoni politiċi, l-imparzjalità u lek kim media landscape fil-pajis. Fl-interventi tiegħu s-Segretarju Ġenerali tal-Partij Nazzjonalista għal l-istazzjoni politiċi twaqfu f'ċirkostanzi storiċi fejn il-partiti ma kellhom triq oħra kif waslu l-messaġġ tagħhom li fbl-istazzjon imħallas minn fondi pubbliċi u li jkun ikkontrollat mill-Gvern tal-Ġurnata u ma qabilx l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi hon u l-ambjent ta' xandir fil pajis għanzi pjuttost bil-kontra għalix ħafna persuni ta' talent kif ukoll diversi production houses jiproduċu kontenut li sab udjenza. U għafakkar li l-libertà tal-informazzjoni, li ta' taħt il libertà tal-espressjoni, mu biss bis dritt li t-wassal l-informazzjoni, izda koll id-dritt ta' udjenzi, ta' persuni li jirċivu informazzjoni. Dwar il-kawza li għaddija bħalissa, Francesa Amidemek għal-wiet għatritjara xargumenti se jkunu prezentati. Li użgur u li l-partiti politiċi se jtlaqtu direttament minn din il-kawza u f'xi stadju jew ieħor dawn se jkollhom jintervjenu f'din l-istess kawza. -kawza. Fil-webinar saru interventi u minn studenti, xandara, kif ukoll koll lecturers tal-komunikazzjoni.